I am here to change myself, to change the party, and to change Malta for the better. Idin il-weda tal-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delia li waqt il-ftuħ ta' ġimgħa ta' attivitajiet marbuta mal-Kunsill Ġenerali nfasslu futur flimkien enfasizza fuq il-bżonnijiet tal-ħaddiema tal-poplu Malti Wawċin. Posti nisma' lil kull persuna illi għandha mqar kelma waħda xtajdli dwar ħajjitha. U appella l-enfasi fuq l-unika riżorsa ta' pajjiżna, il-poplu Malti Wawċi b'mod speċjali iż-żgħażagħ u l-istudenti. Irrid żgħażagħ li jisfidawna, li jiġu bledejat, li jbidlulna ħsibiet tagħna, aħna rridu s-sors ta' enerġija, ta' passjoni li l-Partit Nazzjonalista narġgħu intuh infużjoni ta' enerġija, ta' passjoni, ta' tibdil. Iżda l-Partit Nazzjonalista jemmen ukoll fil-pensjonanti li għaddej minn diversi sfidi biex ilaħqu mal-ħajja. Jien mhux sa noqgħod kwiet, mhux sa jkolli l-kuxjenza nadifa jekk ma narax lil min għamilna, lil min għamel pajjiżna, lil min rabbiena ikun qed jgħix ħajja diċenti. Fakkar kif pajjiżna diġà għandu nuqqas ta' għalliema u ħafna oħra li qed jaħsbu biex iħallu din il-professjoni. Il-Partit Nazzjonalista ħajarġa' iwassal il-teachers, il-lecturers li mal-mintana jingħataw l-ikbar dinjità, l-ikbar rispett, ikunu huma li jfasslu il-futur tagħna, ta' wliedna u tal-pajjiż. Sfidi li qed jiffaċċjaw ukoll il-professjonisti tas-settur finanzjarju fost l-oħrajn wara li gvern laburista kisser ir-reputazzjoni ta' pajjiżna. X'sa jagħmel Gvern Nazzjonalista? ħajarġa' jġib il-dan il-pajjiż pajjiż normali. M'għadniex qed ngħixu f'pajjiż normali. Bil-mod irridu nuru u qed nagħmlu anke barra minn Malta ngħidu li għandna f'Malta oppożizzjoni serja li qed taħdem biex tarġa' tirrestawra il-fiduċja fl-istituzzjonijiet. Adrian Delia għadda wkoll messaġġ u wieħed ukoll il-ħaddiema li mill-ġdid ikollna Partit Nazzjonalista qrib tagħhom biex jifhem eżatt il-problemi. U dan mhux biss mal-professjonisti imma wkoll man-nies tal-villaġġi, in-nies li jaħdmu fis-snajja u x-xogħol tradizzjonali bħas-sajd, fejn il-Partit Nazzjonalista impenjat li jitkellem dwar il-kwota tas-sajd fejn is-sajjieda se jidħlu bid-dajjes, il-kompetizzjoni li jsibu u ħaddiema li għandhom bżonn l-għajnuna biex jakkwistaw il-fondi. Fost dawn il-problemi li Adrian Delia diġà sema mingħand min jaħdem u jħaddem hemm it-taxxi fuq il-prodotti essenzjali u kontijiet tad-dawl u ilma għolja. Il-gvern qed jisraq il-poplu Malti u Wawċi kollu. Għamilha ċara li l-Partit Nazzjonalista mhux u mhux se jsir it-tieni verżjoni tal-Partit Laburista. Mhux se jsir il-partit li bih l-istarijiet tagħna lil min m'għandux esperjenza u rabat il-pajjiżna għal snin twal. 50 miljun illi l-unika rendikont l-għandna hija toqba imħaffra ġewwa għawdex illi laqqas il-ħaddiema li ħadmu fuqha Maltin għadhom ma tħallsu. U tenna tħassib tal-ħaddiema tas-settur tas-saħħa li settur bħal dan privatizzat ipoġġi xogħolhom f'riskju. F'riskju wkoll il-pazjenti bħal dawk f'Monte Carmeli fejn dispjaċir stqar li hemm nies li mhux jiġu trattati ta' nies. Imma mhux biss, semma numru ta' persuni b'numru ta' kundizzjonijiet mediċi jew li għaddejjin minn problemi ta' mard u qiegħed li l-Partit Nazzjonalista jrid struttura li tgħin lil minhu fil-bżonn. Min għaddej minn problemi, il-gvern għandu obbligu illi jgħinu b'mod strutturat. Ma rridu nkun serji li aħna jkollna struttura fejn kull min għandu bżonn is-servizz tas-saħħa niggarantuh. U dwar l-emendi proposti mill-gvern għall-att tal-protezzjoni tal-embrjun, Adrian Delia ddikjara li dawn huma emendi kontra l-ħajja, waqt li l-Partit Nazzjonalista u favur il-ħajja bil-konċepiment sa tmiem naturali tagħha. Mediċina tingħata b'xejn minn Gvern Nazzjonalista biex tajn lil dawn in-nies illi huma ċċana biex irabbu il-familji. Adrian Delia fakkar li l-fidi u l-familja minn dejjem kienu pilastri li żammew lil pajjiżna flimkien u l-Partit Nazzjonalista mhux se jiġħad dawn il-valuri.